Is-sistema tas-saħħa f'pajjiżna klassifikat fl-aktar livelli baxxi fost 34 pajjiż fl-Ewropa f'rapport li kien ippreżentat quddiem il-Parlament Ewropew. Matul Breakfast News tal-erba' l-kelliem ewlenija Laburista s-saħħa Mary Louise Colero Preca tagħti reazzjoni tagħha. L-ewwel reazzjoni hija definittivament il-konferma ta' dak li qed jgħidu n-nies hemm barra. Ta' dawk in-nies li qegħdin ibatu, ta' dawk in-nies li qegħdin jistennew, ta' dawk in-nies li jippretendu li wara li jħallsu daqstant qawwi bit-taxxi tagħhom ikollhom servizz tas-saħħa li jkun wieħed effiċjenti. Mir-rapport ħareġ ukoll li minkejja n-nefqa konsiderevoli fuq dan il-qasam din mhux qed tissarraf f'riżultati sodisfaċenti. Fil-verità, meta wieħed javalwa dawk ir-riżultati li qed nieħdu minn dak l-ammont ta' flus, qed jgħidulna darba wara l-oħra li aħna dajfin weak qed tintuża il-kelma weak kull darba. Fil-fatt l-Ekfin fit-2010 Day kien qal li kieku aħna nneħħu 62% tan-nefqa li nagħmlu fuq il-qasam tas-saħħa ikollna l-istess riżultati tal-lum. Colero Preca qalet li kellna l-impressjoni li pajjiżna żviluppa sistema tas-saħħa aħjar minn ta' Ċipru, iżda mir-rapport jirriżulta li dan mhuwiex il-każ. Fid-drittijiet tal-pazjenti Malta klassifikat fit-30 post, meta Ċipru jinsab 10 postijiet qabilna. Dwar l-aċċess għal records personali, appuntamenti u riċetti tal-mediċini online, pajjiżna wkoll qed jirreġistra riżultati ħżiena. Mistoqsija x'jagħmel gvern ġdid biex indirizza l-problemi f'dan il-qasam, Colero Preca wieġbet hekk. Aħna sewwedu pjan li huwa fattibbli. L-ewwel nett pjan li jkollu prioritajiet li nafu x'inhuma il-1, 2, 3, 4, 5 tal-affarijiet tagħna li mhux ix-xinxilli l-ewwel ma jgħoddu ma l-ewwel ma jgħoddu huma l-affarijiet ta' sustanza dak li l-marid irid ifittex u jsib.